Kill the monster when it's a baby, dax jaħbad. Mela, meta aħna problema tkun żgħira, faċ li iktar naturalment naqbduha u insolvuha. Imma jekk il-problema ħalluha tikber jekk ngħidu iva, sissa mhux problema kbira din, u mbagħad nara x'nagħmel. U nagħmel dak li jgħidulu procrastination bl-Ingliż, jiġifieri dak li naf li għandi bżonn nagħmel inkaxkar biex nagħmlu. Ovvjament, il-problema jew inkella l-isfida hi x'inhi ħadkompli tikber. U ma nafx għax ġratilkom għax li jiġri ġrat li qabel. Ngħid isma' jien għandi bżonn nagħmel it-tali oġġett u mbagħad inħalli ġimgħa ġimgħatej sena kemm bżonn żentej. U mbagħad ngħid ara naqra dik il-ħaġa bqajt m'għamiltix, jekk stajt solvejta qabel issallhom kibret u s-soluzzjonijiet ħajkunu inqas. Jew inkella s-soluzzjonijiet ikunu iktar estremi u urġenti. U x'għandna f'dan il-qasam huwa li aħna ma ħallukomx illi tistennew illi l-każ isir urġenti, illi l-każ isir Alla ħares qaċċi attakk tal-qalb, xi kolesterol mal assema, pressjoni għolja ħafna u xi diabete qabel ma intom tagħmlu xi ħaġa fuq il-mod kif tidru u fuq saħħitkom ukoll. Tajjeb. Imma apparti illi niffukaw fuq xi x'marridux illi jiġrilna, ejja niffukaw fuq dak li ħajżomna entużjasti għat-tul ta' żmien. Ħafna minnkom tgħidu isma' jiena nixtieq illi nilbes size pereżempju 12 flok size 14. Jiena rrid illi mis-size 12 imbagħad ninżel 10, forsi anke 8. Jiena rrid illi nilbes il-bikini u nidher sexy fih. Jiena rrid illi nkun attrajenti anke mar-raġel jew mal-partner tiegħi. U dan l-affarijiet nismagħhom ta' kuljum mingħandkom. U biex nagħmlulkom daqsxejn iktar faċli ħalli dak il-procrastination kemm jista' jkun m'għandu mhux inkaxkru bih. Kif forsi diġà tafu qed nagħmlu programm ta' 28 days ta' 4 ġimgħat konsekuttivi. Fej fieħ nixtiequkom illi tiġu tal-inqas tliet darbit kuljum. Sorry, tliet darbit fil-ġimgħa. Però min minnkom ħaj nexxielu jiġi 16-il darba f'dawn l-erba' ġimgħat mela jiġi għal 16 sessions. U by the way, sessions għandna mit-tnejn sal ħadd, fej fost il-ġimgħa għandna bejn 4 u 6 sessions kuljum, u fil-weekend għandna 0 sessions is-sibt u 0 sessions il-ħadd. Min ħaj nexxielu jiġi 16-il session, ħaj jidħol biċ-ċans illi jerbaħ anke 3 xhur magħna b'xejn. Apparti minn hekk kull min jagħmel il-programm. Għax-xar ta' wara ħajkollu 20% off minn kwalunkwe programm illi jagħżel. Sa nhar l-10 ta' Marzu ħanamlu l-prezz vera speċjali ta' 49 euros biss. Però naturalment ma nistgħux naċċettaw il-kulħadd u ma nistgħux naċċettaw kemm irridu n-nies għax l-ispazju mhuwiex galor. Allura ħansirkom tidħlu fuq www.fetlosmolta.com www.fetlosmolta.com jew inkella tkellmu lili biex nagħtikom aktar dettalji. Jekk ħadd tidħlu fuq dik il-website, għax naf li ħafna minnkom huma fast action takers jaqbdu jitlu mill-ewwel, ħassibu l-informazzjoni kollha u anke link diretta biex tirreġistraw qabel ma jgħalqu l-postijiet. Fejn nista' ngħidkom kmandawni. Niltaqgħu.